L-immigrant mil-Gana li kien wasal f'pajizna 13-il sena ilu dokumenti għabelli li jirritorna jeddu fil-pajiz tal-origini tiegħu u japplika formalment biex ikun jistaj kompli għajx fosna. Il-kwistjoni ta' kusi dismark l-instab li kienet jajx pla permess għal dan izmin kollu fellaħa stabili xaruhu għamel kors fl istituzzjonijiet edukativi lokali u anke feta fil-ħamrun. Għadet zvol toħra fl-ħarħinijiet fejn u kol ħarġet l-importanza li persuni f'għada simili jibqaw jiġu regolarizzati.

u għakin ilu minn uffiċjali tal-immigrazzjoni mill-21 ta' jannar li għadda u kienet jaffaċċja deportazzjoni forzata, ħaġa li għan let sejħiet għal-politika tal-immigrazzjoni aktar umana. Issa wara taħtidid delikati li kienem fit-tul bell l-autoritajiet maltini mill-Ministeru għall-Intern u l-Avukati tal Raġel jider li u kolġi maqbu li dan issa ma' jġiġ imċaxħat mitrit li jitħollura fil-pajis la darba jkun irregolarizza il-pozizjoni tijom. l-Avukati Dr. Idrin Xeberras u Dr. Gianluca Ciappitta għalu li dismarkħalla l-pajis il-ġima fil odu b volontarju u għara intervent mil-gvernu dak deskrit pala dialogu kostruttiv mal l-uffiċjal principali tal-immigrazzjoni sal-ħamis fil-axija il-raġel mux se jaffaċja sospenzjoni mil-li jitħol l fil-pajis. Kinem atmosfera ta' rispet reċiproku għara deliberazzjoni estensifa inklusmana, klusmana ku si deċida b-mod volontarju li jiritorna fil-gana in atvist mill-afukati li kompli li grazzi għall-intervent tal-Ministeru għall-Intern u koll ġiet faċilitata ir-repatriazzjoni. Ingħat ukoll min dan kollu anke jekk l u x-xogħol tal-Ganis fl europa sejġu jiġu sospiżi temporanjament, hemm il-lat pożittiv li se jkun jista' jingħaqat ma' ommu wara dan kollu l-boss minn kol min pajjiżu. Ninsabu impenjati li nkomplu nappoġġjaw fil-vjaġġ tiegħu u jinsab konfident u qed b'mod pożittiv lejn il-futur tiegħu f'pajjiżna tennew l-avukati.